Matul il-jum tas-sibt se ssir l-early voting għal elezzjoni ġenerali kemm f'Malta kif ukoll f'Għawdex fejn dawk li fihom il-votazzjoni se jkunu msifrin jew se jsirilhom intervent mediku se jkunu eliġibbli li jivvotaw. Net News kellem ma' Ian Ċirja mill-uffiċċju tal-Elkom illi fakkar kif wieħed irid jieħu miegħu id-dokument tal-vot biex ikun jista' jivvota. Hemm l-elezzjoni bikrija l-early voting u din issir kemm f'Malta kif ukoll f'Għawdex. Il-ħinijiet huma bejn is-7 ta' filgħodu u l-10 ta' flaxija. Infakkar ukoll li biex tmur tivvota għandek bżonn l-ewwel tapplika. L-applikazzjonijiet issa ovvjament huma magħluqa kienu miftuħin sal-lum sal-ofsinhar u tittuħu miegħek id-dokument tal-vot biex kont tista' tivvota. Intant nhar il-ħadd huwa l-aħħar jum fejn wieħed jista' jmur jiġbor id-dokument tal-vot mill-las tal-Pulizija u dawk il-lokalitajiet fejn l-assa hija magħluqa jridu jmorru personalment fil-Kunsill Lokali. Imbagħad minn nhar it-tnejn il-vot jista' jinġabar mill-Kummissjoni Elettorali in-naxxar ta' min ifakkar li wieħed irid jieħu miegħu il-kart tal-identità biex ikun jista' jiġbor il-vot u jrid imur u jiġbru personalment. Ħajibqgħu miftuħin l-access war l-ofsinhar ukoll ġifieri sal-10 ta' filgħaxija u l-ħadd mit-8 ta' filgħodu sa l-ofsinhar. U għal daqstant huma l-aħħar jumej fejn wieħed jista' jiġbor id-dokument tal-vot tiegħu mill-assa u mbagħad il-ġimgħa d-dieħla il-proċess jimxi għal kummissjoni elettorali fejn wieħed irid imur personali wkoll bil-karta tal-identità biex jiġbor id-dokument tal-vot tiegħu. U dan jibqa' wieħed jista' jiġbor id-dokument tiegħu sa nhar il-ħamis tal-ġimgħa d-dieħla f'nofs il-lejl. Giulia Falzon għal Net News.